B'investiment ta' 12 miljun euro mixi b'ritmu maġġel ix-xogħol fuq proġett li sejħu post dik li kienet il-fabrika tal-Malta Dairy Products fix-Xewkija Għawdex. Proġett li mifrux fuq żewġ sulari ta' 2000 metru kwadru l-wieħed mistenni joħloq 240 impjieg ġdid. Il-pjanu li ġala darba jitlesta x-xogħol lejn nofs is-sena d-dieħla il-binja tilqa' fiha 10 kumpaniji fi spazju li jiflaħ 20 uffiċċju. Min barra żewġ solari tu uffiċini, il-binja se jkollha wkoll parkeġġ taħt l-art li jiflaħ 65 karozza u spazju oħra fil-madwar għal 120 karozza oħra, inkluż għal persuni b'diżabilità. Barra minn hekk, kif spjega l-project leader John Camilleri, qed jinbena reception center separat mill-binja prinċipali li fil-passat kien iservi ta' blokk amministrattiva. Inti għandek area minn barra l-postijiet fejn għandek l-impjegati tiegħek fejn inti tista' tilqa' nies tagħmel konferenzi, għandek breakout rooms, għandek postijiet anki kemm ġewwa u kemm barra fejn tista' dak li jkun tospitaħ. Jew kellha tagħmel meetings żgħar dejjem mingħajr ma tinterferixxi max-xogħol ta' kuljum tal-intrapriża tiegħek ġewwa il-main building ġifieri. Medja ta' 50 ħaddiem kuljum qed jaħdmu lejl u nar, fejn bħalissa dej xogħol biex jissaqqaf il-pjan sotterran ħalli tinbena l-istruttura mill-wiċċ tal-art il fuq. L-ikbar biex xogħol saret fil-fatt huma l-pedamenti tal-bini il għaliex instab is-saff ta' taħt kien pjuttost ħafna iktar dajjef mill-instab meta għamilna il-geotechnical surveys. Allura kien hemm bżonn strutturi speċjali għal pedamenti. Dan il-proġett huwa wieħed minn sensiela li qed ipoġġu lil Għawdex fuq quddiem biex jattira investiment ġdid, fl-istess waqt li jkomplu jinħolqu postijiet ta' xogħol ġodda u ta' kwalità. L-intenzjoni hija li jiġi finished f'stat avvanzat ħafna bl-aħjar attrezzaturi li għandna llum fejn jidħol climate control speċjalment fejn jidħlu attrezzaturi oħra li wieħed jistenna bini modern kemm fl-aspett viżiv tiegħu imma iktar u iktar fl-aspett ta' biex wieħed jaħdem fil-kumdità bażikament. Ġifieri attrezzat minn kollox self-contained għandek kollox f'post wieħed madwarek.